Malta mistennija tkun is-sit tal-ewwel film tas-serje The Mummy u ser jerġgħu jinħadmu bħala proġett minn Universal Studios, din id-darba bis-sem tal-attur Tom Cruise. Imkejjen informati sew qalu li l-film mistenni jinġibed fl-inħawi tal-Kalkara u l-Forti Rikasli, għalkemm ta' dan qatt ma kienx hemm konferma uffiċjali. Jekk dan iseħħ l-2016 tkun reġgħet attirat proġett kbir fil-qasam tal-films, wara li s-sena l-oħra produzzjonijiet diversi ħallew 100 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Id-direttur Alex Kurtzman flimkien mal-produttur Chris Morgan qegħdin imexxu proġett biex jerġgħu jiġu fis-seħħ il-films tal-mostri klassiċi tal-Universal Studios, dan bilan li jiksbu popolarità globali, simili għas-serje tal-films tal-kumpanija Marvel. Il-film mistenni joħroġ fiċ-ċinema madwar id-dinja f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Dan ser ikun l-ewwel film li ser jerġa' jinħadem għal dan il-proġett wara li l-aħħar film tas-serje Mummy Tomb of the Dragon Emperor tal-2008 ħalla toma pjuttost morra fost is-segwaċi. Fis-snin li ġejjin Universal Studios qed jimmira li jipproduċi wkoll films dwar il-mostri klassiċi l-oħrajn, fosthom Dracula u Frankenstein. Il-proġett mistenni li jibqa' jiġi mmexxi minn Alex Kurtzman u Chris Morgan.